Jekk id-donazzjoni ta' €500,000 ppreżentata minn Adrian Delija lid-Dar tal-Providenza komplet twessa l-konsenturi fil-Partit Nazzjonalista, din komplet toħroġ fid-der ukoll in-nuqqas ta' awtorità li Bernard Grech għandu fuq il-Partit Nazzjonalista u fuq il-grupp parlamentari tiegħu. Dan hekk kif kelliem mal-Partit Nazzjonalista ġie kwotat mill-Malta Independent jgħid li Bernard Grech inżamm flama dwar id-donazzjoni ta' €500,000 li kien ser jippreżenta Adrian Delija u sar jaf biss mill-midja wara li Delija ippreżenta d-donazzjoni. Il-kelliem mal-Partit Nazzjonalista kompla jgħid mal-Independent li Bernard Grech huwa kontra li politiġizzar ta' dawn l-attivitajiet. Saħansitra huwa kompla jispjega li wara Bernard Grech talab spjegazzjoni mingħand il-predeċessur tiegħu, madankollu Delija ma taħx sodisfazzjon u quddiem dak li ħadlu postu fit-tmexxija reġa' tenna dak li kien ilu jgħid pubblikament. F'jum l-ewwel tas-sena din id-donazzjoni kienet bħal daqqa fuq feles bejn il-fazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista hekk kif reġgħet fetħet beraħ il-qasma perpetwa li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Id-donazzjoni ta' €500,000 li l-ex kap nazzjonalista ippreżenta f'isem Catco Group Capital Investment kienet waslet biex esponenti miż-żewġ naħat kitbu fuq il-midja soċjali u attakkaw apertament lil xulxin. Madankollu kienet ir-rivelazzjoni li ċ-chairman tal-kumpanija ħaseb li Delija kien imexxi lid-Dar tal-Providenza li qajmet l-irwiefen kollha. Fost dawk li attakka lil Delija direttament kien hemm l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt u esponent ewlieni tal-Establishment Nazzjonalista Manuel Delija li f'artiklu fuq il-blog tiegħu iddeskriva lil Adrian Delija bl-iktar mod ikkulurit u rrefera l Delija bħala politikant tossiku li jaġġel u li b'mod mhux ġustifikat huwa assigurat minnu nnifsu huwa kompla jiddeskrivih bħala bniedem iddisprat li jibqa' mqabbad ma' eżistenza li jħossu intitolata għaliha. Dan fil-waqt li kien staqsa x'seta' qal Adrian Delija lill-kumpanija biex ħasbu li kien huwa li jmexxi d-Dar tal-Providenza.